il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jirtira l-garanzija inutli żejda ta' 360 miljun lill-Electrogas u minflok joħloq skema ta' garanziji lil kull min għandu ideja tajba, lil min jistħoqlu, lil min jixraqlu, lill-startups illi rriduhom ikunu leaders fit-trasformazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Sur President, jien għandi informazzjoni li diġà kien hemm kumpaniji illi wara l-iskandlu ta' Panama telqu minn pajjiżna. Diġà kien hemm kumpaniji illi kienu jħallsu miljuni f'taxxi illi telqu minn pajjiżna minħabba l-iskandlu ta' Panama. U hemm kumpaniji oħrajn illi rrifjutaw li jiġu f'pajjiżna minħabba dan l-iskandlu. Dan qed joħloq pressjoni fuq settur kruċjali tas-servizzi finanzjarji illi hija pressjoni illi hija żejda, illi m'għandniex bżonn, da kollu minħabba l-ebbusija tar-ras tal-Prim Ministru wara l-iskandlu ta' Panama. Irrid inħabbar illum illi fil-ġimgħat illi ġejjin Partit Nazzjonalista ser jippubblika dokument politika ġdida tal-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-ħwienet u fih ser inkomplu nibnu fuq il-pre-budget document bi proposti konkreti ta' kif lil tal-ħwienet, lis-settur tal-ħwienet għall-inqas ikollhom gvern illi ikun tagħhom u għalihom. Anki meta ħarġu dan l-aħħar jgħidu illi pajjiżna ollewlu l-credit rating għall-ewwel darba f'20 sena, mhijiex vera, Sur President. Infakkar illi f'Lulju tal-2007 ftit qabel ma daħħalna il-munita euro, kemm il-Fitch kif ukoll Moody's ollewna l-credit rating tagħna. Jiġifieri anki li joħorġu jgħidu b'xi ħaġa li tista' tiċċekkja u tiċċekkjaw siba li gidba. Qalu ollewna l-credit rating għall-ewwel darba f'20 sena. Mhux vera.